شدوا القدا يا جيراني تعال نحدثكم. Il-kantilena ta' Pietru Kaxaru ġiet uffiċjalment inkluża fir-Reġistru Memory of the World tal-UNESCO. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici li fuq il-medja soċjali innota b'sodisfazzjon li dan il-wirt storiku Malti issa ġie rikonoxxut fuq dan il-livell prestiġjuż. Huwa rringrazzja lil persuni kollha li taw semhom f'din l-inizjattiva minn dawk li ħadmu fuq l-applikazzjoni sal-professjonisti li passjoni u kompetenza qed ikomplu jħarsu dan it-teżor nazzjonali fil-kollezzjoni tal-Arkivji Nazzjonali. Il-kantilena li hija poeżija imma aktar importanti il-eqdem xogħol letterarju bl-isin Malti li qatt ġie skopert s'issa tmur lura għall-aħħar tas-seklu 15 u kien f'Settembru tal-1966 meta din instabet mill-Patri Michael Fsadni u l-professur Godfrey Wettinger. Din il-poeżija tifforma parti mill-Arkivji Nazzjonali ta' Malta u tinsab fl-Arkivju tar-Reġistri Notarili. Din ġiet inkluża f'dan ir-reġistru prestiġjuż tal-UNESCO wara proċess metikolus li ilu għaddej sa minn Novembru tal-2023 meta ġiet sottomessa l-applikazzjoni neċessarja. Minn hemmhekk, il-Kummissjoni Nazzjonali Maltija l-UNESCO kompli tissegwi l-applikazzjoni sakemm il-proċess intemm b'suċċess.